Kelma li se nżommu b'mod sagrosant. Aħna tajna kelma u se nżommuha mill-2014 tajna prezzijiet tal-enerġija stabbli dik il-kelma mal-poplu aħna se nżommuha. Dan kien il-messaġġ ċar li għadda il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'attività politika fil-Marsa. Dil-għajnuna hija l-aqwa investiment li qed jagħmel il-Gvern fil-poplu li waslet għal budget favur il-progress soċjali. U dak kien fi ftit kliem kieku kellek tasar il-budget li ressaqna insejjaħlu il-budget li joffra l-għodda għal progress soċjali. Għalhekk kien il-budget illi joffra l-ikbar żieda li qatt kellna fil-pensjonijiet, l-ikbar żieda li qatt kellna fil-Children's Allowance u l-ikbar żieda li qatt kellna fil-paga minima nazzjonali. Però araw kemm ħabbarna miżuri fil-budget. Araw kemm għamilna differenza f'ħajjet in-nies. Ebda miżura ma kienet tagħmel sens kieku xħetna l-pis tal-enerġija fuq spallet il-poplu u fuq spallet il-negozji. Araw barra minn pajjiżna x'qed jiġri. Dan xpruna biex din il-ġimgħa żewġ rapporti internazzjonali pożittivi dwar l-ekonomija mill-Fond Monetarju Internazzjonali u Moody's. Kellna l-aqwa riżultati minn kull pajjiż ieħor. Kellna l-inqas rata ta' qatt, kellna l-ikbar rata ta' tkabbir ekonomiku, kellna l-ikbar rata ta' investiment, kellna l-ikbar rata ta' stabilta. Il-Prim Ministru semma li l-Gvern se jagħmel aktar investimenti fil-qasam ta' enerġija fosthom bl-impjant tal-Waste to Energy, it-tieni interconnector u proġetti ta' enerġija renovabbli barra l-ibħra territorjali. Innota li l-establishment qed jattakka dan l-investiment anke billi jipprova jaqta' il-fondi Ewropej. Ngħidulhom ħaġa waħda, m'intomx se tintimidawna. Aħna għandna l-interessi tal-poplu Malti wawċi għal qalbna u se nibqgħu naħdmu bis-saħħa l-Lawċin u għal-Maltin kollha. Il-Prim Ministru temm b'dan il-messaġġ b'saħħtu. Nibqgħu pon wieħed maqudin flimkien fl-ideal tagħna għax flimkien aħna l-moviment tal-progressivi flimkien nistgħu nibqgħu nwettqu Malta ġusta.